Favorevoli 13 grad Celsius hija temperatura 18 illum nimmarkaw fuq il-kalendarju tagħna. U propju issa magħna għandna lil Kane illi flimkien miegħu se nkunu din nitkellmu dwar il-lob tal-azzard, partikolarment ukoll rapport il ħareġ riċentament fejn jekk tixtarru ftit hemm wieħed jaħseb. L-għonet il-rapport jitkellem mod ċar, mod partikolari fost affarijiet oħra, dwar daw il-ħwienet tal-lob illi jeżistu fil-lokalitajiet. Jidilli kollox 52 ħanut. Appartu, ekku koll la-tendenza ta' mux għansejħu minnora li meta ta' zazax tal-fuq minn 18 sena li allura huwa periodu ta' età li huwa iktar teneru minn dawk in-nies li jattendu fil-kazinos u wkoll ammont konsiderevoli ta' Maltin li jattendu li allura huwa l-kontra ta' kemm jattendu nies fil-kazinos għax hemm mbagħad element ta' barranin. Kejn, fidejk, Nsallimlek, Quintin, u l-festa tajba lilek u l-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna. Sewwa tgħid skont riżultati mill-aħħar stħarriġ li sar mill-Awtorità tal-Lob għas-sena 2017, irriżulta li l-poplu Malti f'dik is-sena nefa' 128 miljun f'lob. 3 miljuni aktar minn sentejn qabel għax l-aħħar stħarriġ kien sar għas-sena 2015. L-aktar logħba predominanti hija l-logħba tal-Lotterija Nazzjonali, kif qed tajjeb inti wkoll l-aktar persuni li qegħdin jilagħbu bħalissa huma young citizen, young adults, dawn iż-żgħażagħ żgħar fl-età, 18-il sena, u senior citizens, jiġifieri ċittadini qisu bejn wieħed u ieħor minn 45 sena il fuq. Importanti, riżultat importanti ħafna li ħareġ minn dan l-istħarriġ huwa li 1% sa 2% minn dawk li jilagħbu bi flus li ħareġ li huwa 53% jirrapportaw vizzju. Jirrapportaw il-vizzju tal-lob. Aħna qegħdin nitkellmu qisu bejn 1900 u 3800 persuna f'dik il-bracket. Bracket li qegħdin fil-medja Ewropea, m'għandniex għalfejn allarma u ruħna dawn huma nies li fosthom diġà qegħdin ngħinuhom aħna bħala fondazzjoni imma rridu nagħmlu aktar. U hawnhekk nixtieq nieħu daqsxejn spunt biex inħeġġeġ aktar ħidma konġunta bejna u bejn entitajiet oħrajn. Aħna maħniex l-unika fondazzjoni li ngħinu persuni vvizzjati. Nista' nsemmihom minn hawn nirringrazzjahom tal-għajnuna Gamblers Anonymous tal-Caritas u kif ukoll is-setqa jgħinu lil persuni vvizzjati. Inħeġġeġ biex inkomplu naħdmu jitfit anke għas-sena d-dieħla. Kejn, x'taħseb li hija raġuni għalfejn aktar żgħażagħ qed jirrikorru għall-lob u qed jirrikorru b'ammonti kbar, għax ngħidu forsi illi dawk l-akbar fl-età forsi il-kelmu mhux vizzju ma isu parti mit-tradizzjoni nnifisha li tilab xi biljett jew ieħor. Ma dawk ta' etajiet żgħar ma nafx nitkellem minnu mill-ġenerazzjoni tiegħi jew minn sħabi ma nismax daqstant nies li jilagħbu, ma tibda tara dan numri iva ta' jilagħbu u fejn imma qed jilagħbu qed jilagħbu fuq il-mobile f'dawn il-ħwienet jew inkella s-servizzi tradizzjonali. Sewa, ma ninħbewx wara subajna llum il-faċilità l-easiness tat-teknoloġija kulħadd jafa. Illum b'sempliċi mobile tiegħek, laptop tiegħek, tista' tidħol fuq gaming website liċenzjata mal-awtorità u tilab. Daqsxejn spunt skont l-iGaming Capital li ħareġ din is-sena għall-2017 hemm irriżulta li 790,000 persuna li jilagħbu dawn il-gaming websites online eskludew li l-om infushom minn fuq dawn il-websites. Kemm hu l-ammont? 790,000. Bħalissa il-fondazzjoni, aħna bħala fondazzjoni nipproċessaw self-bearing forms formuli ta' esklużjoni għal land-based gaming parlors, kazinos u ħwienet tal-lob liċenzjati mill-MGA.
Aħna s-sena d-dieħla se nkunu qegħdin naħdmu wkoll mal-MGA 8 Feet biex barra il-land-based gaming parlors nibdew nipproċessaw self-bearing forms ukoll għal online websites, online gaming websites liċenzjati mal-MGA biex inkomplu nwessaw Ġifieri daw pratikament x'inhuma, ġifieri li tmur timla formola biex inti twarrab lilek innifsek milli tipprova tidħol f'xi ħanut jew inkella kif qed tgħid inti online ukoll. Eżatt. Dawn l-applikazzjonijiet jistgħu jimtlew jew mill-uffiċini tagħna li qegħdin sajla Sidbirker Kara, jistgħu jimtlew ukoll mill-każino partikolari jew inkella mill-awtorità tal-lob. Mela, tista' teskludi lilek innifsek għal 6 xhur, għal sena jew għal perjodu indefinit. Importanti li jekk inti ħad eskludi lilek innifsek għal perjodu indefinit, irid tiġġib miegħek ċertifikat mediku li fuq dan iċ-ċertifikat mediku irid ikollok miktub li inti qed bagħti mill-vizzju patoloġiku tal-lob. Vizzju patoloġiku x'inhu? Li inti tibda tagħti importanza żejda lill-lob. Jiena nħobb niddiskrivija torqod bil-lejl, toħlom bil-lob, tqum filgħodu tilab. U sfortunatament din it-tendenza qed toħloq reperkussjonijiet u problemi familjari, problemi fir-relazzjonijiet, problemi mentali wkoll. Iż-żieda ta' ħwienet fil-komunitajiet fl-irħula u l-aċċessibilità għal żgħażagħ tetajiet żgħar tinkwetakom? Iva, tinkwetana u le. Ara, il-gaming f'Malta għas-sena 2017 kellu influss fl-ekonomija Maltija ta' 1.1 biljun. Ġifieri dan ikkrea il-gaming sector f'Malta ikkrea 10,000 impjieg. Ġifieri il-pożittiv qiegħed hemmhekk. Imma ovvjament ma nridux inħarsu lejn il-pożittiv biss, irridu nħarsu wkoll lejn il-negattiv. Aħna qegħdin hemm bħala fondazzjoni biex nagħtu l-għajnuna u l-għajnuna se toħduha. Importanti insemmi s-servizz tagħna ta' għajnuna 1777. ċemplunna persuni li qegħdin ibatu mill-vizzju qegħdin iħossu problemi finanzjari, problemi emottivi, problemi fir-relazzjonijiet, ma jistgħux ikampaw mal-ħajja, qegħdin jisselfu wkoll il-flus biex ikomplu jilagħbu. ċemplu mhux fl-vizzjati biss, imma anke persuni tal-madwar li wkoll ikollhom bżonn l-għajnuna. ċemplu 1777 hemm l-istaff imħarreġ tagħna sena sħiħa, ħanisimgħu l-istejjer tagħkom u ħanatukom l-għajnuna. Barra mill-1777 tistgħu titlu fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u tistgħu tużaw ukoll bottom right hand side il-chat line function li flok iċċempel bit-telefon inti tkun tista' tikteb Kejn, vera ftit sekondi, x'parir tagħti għal minn forsi qed jarana li jaf lil xi ħadd li qiegħed f'vizzju jew nkella jista' jkun il-persuna nnifsu li tmissu ftit il-kuxjenza u jgħid isma' għandi bżonn nieħu ftit azzjoni jiena. Iva, l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli u l-aktar pass importanti. Ejja ħalli ngħinuhom lil dawn in-nies mhux biss aħna imma anke l-persuni tal-madwar. Is-sena d-dieħla ħankunu qegħdin inniedu proġett Take Action Against Problem Gambling u azzjoni kontra l-vizzju tal-lob. Ħankomplu nistħarġu, ħanagħmlu stħarriġ nazzjonali fuq il-vizzju tal-lob per se u se nkunu qegħdin inħarġu persuni li b'xi mod jew ieħor għandhom konnessjoni ma' l-vizzjati tal-lob. Ejja nkomplu naħdmu flimkien għal ġid ta' dawn il-persuni. Grazzi ħafna lilek, il-ġurnata tajba lilek Kejn u grazzi ta' dik l-informazzjoni u il-lob huwa parti minn problema soċjali, però mhux biss, numru ta' problemi soċjali li